Gloria lil mulej. Gloria lilek Ġessu. Nilqawkom eżiż aħwa ta' YouTube u Facebook u televizjoni. Nilqawkom għallejla dan il-messaġġ. Ejna tolbu flimkien. Missi għaddis ringrazzjawk ta' dan il-privileġġju ta' din l-opportunità u din il-barka li aħna nistgħu nirċievu l-kelma qaddisa u ħajja tiegħek. Kellimna mulej u opera inti f'qalbna u għamel minna dak li trid int u rċievi glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Amen, halleluja. Morru fil-ktib ta' Salmi. Il-ktib ta' Salmi dan huwa t-tielet messaġġ li qed nitkellem fuq l-intimità mal-mulej. Fl-aħħar daw l-aħħar ġematej il-messaġġ li l-mulej poġġieli f'qalbi kien fuq l-intimità ma' Kristu, mal-mulej, mal-missier, mal-Ispiritu Santu. U l-mulej ukoll tkellem minn bosta ħluq oħra tal-aħwa fuq simili messaġġi li l-mulej jgħid li l-Knisja tiegħu f'dan iż-żmien. Nixtieq nagħmel parentesi. Għal dawk li intom qed issegwu fuq televiżjoni jew YouTube jew Facebook, ħanaqralkom messaġġ minn Mattew 13. Għal kulħadd qiegħda din, imma dan il-messaġġ huwa biex nuri li l-kelma tal-mulej mhijiex għal kulħadd. Mattew kapitlu 13 minn vers 10. Ġesu, meta kien fostna fid-dinja, ma kienx jitkellem għal kulħadd, kontu tafu dan? Kontu tafu li ma kienx jitkellem għal kulħadd? Nisimgħu kliem Ġesu stess. Det ngħidha biex meta taraw nies imaqdru l-kelma tal-Alla jiżżufjettaw b'affarijiet qaddisa, kelma waħda jgħidulhom, da mhux għalik qed jgħid. As simple as that. Għaddeċ ma, dak mhux għalik qed jgħid qalbi dak għan-nies tal-Alla, inti m'intix wieħed minnhom. Titkellmu bil-lingwi x'taqbad dak mhux għalik. Dak għan-nies ta' ġewwa. Jafhem. Ġesu qatt ma kien jargumenta l-verità. Ġesu ma qalx morru mad-dinja kollha u jippruvaw jikkonvinċu lil kull min jgħidilkom xi ħaġa. La, Ġesu qal morru mad-dinja kollha u x'għandru, mhux argumentaw. X'għandar? Ħalli l-verità tagħmel xogħolha. Min qalbu hemm miftuħ għalija, jirċievi. Min qalbu hija reżistenti għalija, ma jirċievi xejn. U jibqa' barra. U dak kliem Ġesu ta' mhux minn kliemi. Mela dan il-messaġġ huwa esklusivament għal Kristjani, għan-nies ta' Alla, mhux għal reliġjużi ta' għan-nies ta' Alla, għan-nies imwilda minn ġdid, għan-nies mimlija bl-Ispiritu Santu. U mhux għan-nies bħalma x'għadda qalbi darba fuq it-televiżjoni għalli jien nemmen falla. Anke x-xitan jemmen falla x'differenza bejnek u bejna. Għal min uħobb lill-Alla, għal min uħobb il-Ġesu. Mela dal-messaġġ dan għad-dinja dil-biċċa u anke għall-Knisja biex jitalmu. Imma l-messaġġ li ħanitkellem u dan jitkellem fuq dawn l-aħħar 3 ġimgħat fuq l-intimità mal-mulej mhumiex għad-dinja, għall-Knisja għall-Arusa. Resqu leħ id-disċipli vers 10. U staqsew, għaliex tkellimhom bil-paraboli? Tajba di. Ġesu qed jitkellem mad-disċipli imma beda jixandar lid-dinja. U għalilhom għaliex tkellimhom bil-paraboli? U weġibhom għax lilkom ingħatat li tarfu l-misteri tas-sema tas-saltna tas-smewiet. Iżda lilhom timbarra dak li għodu jiżżofjettaw bl-Ispiritu Santu, bil-lingwi u bil-paster u bil-knejjes u bil-Vanġelu u bil-infern u sejju aħna ma jibżawx bil-infern. Praise God. Good. Lilhom għal dak li għodu jikdibu paroli fil-vojt. Lilhom Ġesu qed jgħid lilhom dan ma kienx moti
mhuwiex mod ilhom li jifhmu l-kelma tal-Alla. Ħanna ġen nirrepeti xedtilkom ġemilu. ħafna minnkom il-maġġoranza tagħkom intom ma tafux fejn intom da. You don't know where you're sitting. Għax lilkom ingħatat li tarfu l-misteri tas-smaltna ta' smewiet u ħan nitkellmu fuq il-misteri llum. Iżda lilhom dawk ta' barra, dawk li mhumiex ta' Kristu, dawk li m'għandhomx l-Alla u ma jħobbux l-Alla u laqas qed ifittxuh. Għax kull min għandu jingħatalu u jkollu żejjed ukoll, iżda min m'għandux jittieħidlu saħansitra dak li għandu. Jien għalhekk inkellimhom bil-paraboli għax iħarsu kemm iħarsu. Jikdbu kemm jikdbu, jistaqsu kemm jistaqsu, mhux ħajaraw. U jisimgħu kemm jisimgħu, mhux ħajfhmu. U hekk isseħħ fihom il-profezija ta' Eżajja li tgħid. Tisimgħu kemm tisimgħu ma tifhmux. Hemm poplu hemm barra li tgħidulhom kemm tgħidulhom mhux ħajfhmu. Mhumiex magħżula. Mhumiex imsejħa. Mhumiex imsejħa biex ikunu wulied Alla. Qalb il-poplu ta' dan il-poplu, għax il-qalb ta' dan il-poplu twebset. Kienu tqal biex jisimgħu b'widnejhom, u għal u għajnejhom kollu ġifieri konxju jaf x'inhu jagħmlu. Li ma jmorrux jaraw b'għajnejhom u jisimgħu b'widnejhom u jifhmu moħħhom u hekk ibidlu ħajjithom u jien infejjaqhom. Intom iżda ħenjien għajnejkom għax qegħdin taraw. Għax għajnejkom jaraw, ħenjin widnejkom għax qegħdin jisimgħu. Ħanaqralkom Mattew 7. Kemm minnkom tafu x'tgħid Mattew 7 vers 6. Halleluja. Tatux lill-klieb dak li hu qaddis. U tiġħtux il-ġawar tagħkom quddiem il-ħnieżer li ma jmorrux jafġuhom b'saqajhom u mbagħad iduru għalikom u jqattawkom bisnienhom. Min għandu widna mqar waħda ħajjisma' x'qed jgħid l-Ispiritu Santu. Issa ħammorru għall-messaġġ tiegħi. Messaġġ tal-Mole. Mor fi ktieb tas-Salmi 9. Halleluja. Mela għalikom li jintom imbarra ġifieri wara l-Facebook, wara l-YouTube, wara televizjoni, u intom tħobbu l-Kristu, tixxenqu għal Alla, tixtiequ toġbu lil Alla, dal-messaġġ huwa għalikom. Għax dal-messaġġ huwa għall-Arusa, għall-Knisja. Salmi 91. Kemm hawn minnkom tafu Salmi 91? Itolbuh, iddikjarawha fuqkom kull jum. Jekk tagħmilha kuljum tispiċċa titalmu bl-amen. Titalmu bl-amen. Isma'wa x'jgħid illum il-messaġġ huwa il-post sigriet huwa l-post sikur. Il-post sigriet huwa l-post sigur. Għajna qrah flimkien għajna qrah. Int li tgħix għal-ken tal-oli, li tammar għaddel ta' dak li jista' kollox. Għajt lil mulej, ken tiegħi u qawwa tiegħi int. Alla tiegħi jien fik nittama. Għaxu jaħilsek mix-xibka tan-nasab u mill-mart tal-mewt. Brix tiegħu jattik u taħ ġwen ħajħ tistkenn. Għax tarka u kurrazza l-fedeltà tiegħu, ma tibżax mill-biża tal-lejl, lanqas mill-vleġġa li tittajjar binar, minn pesta li tixered fid-dlam, jew minn marda li ġib ħerba f'nofsinhar. 1000 ruħ jaqgħu ma' ġembek u 10,000 fuq lemintek, imma lejk
il-virus, il-COVID, ma jaħdimx u ma jersax. Għax tarkaw kurrazza, nafx u minnkom tiġat taħsbu, xini, sana ftit, sanilli. Għax tarkaw kurrazza l-fedelta tijaw. Int dan taraħ biz bajnek. Tara l-ħlas li jieħdu l-ħżina. Hemm ħlas aħwa. U la naraw jina u inti, mux fil-infernet jirreferi għalija, għaxina u inti mux naraw l-infern. Grazzi ġesu għajt il-mulej, grazzi ġesu. La ħanaraw, xsinjala ħanaraw. Fid-dinja. Għax int għandek il-mulej ken tijak. Għamilt li l-amara tijak. Nċaqlaqx l-amara. Ebda deni ma jiġrilek. Iġifiri, ma jiġix fuqek, jow konta tijak u jkisrek. Ebda ħsara ma tersaq lej darek. Issa smenna, ismaw, dini għal-kelma tal-mulejta. Għara ħanilkom x'namel jien, għax ovvjament jiena ma nistax nitkellem għal 3 mitru, 4 mitru, 5 mitru, 7 mitru. Fejn int mal-mulej, dak inti tara fejn int mal-mulej. Però jiena għamil deċiżjoni. Inni fil-mulej 26 sena, u ftit wara dak, għax mux mal-ewwel tal-lim ċertu affarijiet, ma wara dak kien iddeċidejt li dak li tgħid il-kelma ekku. Il-vijonu kienu għadna argumenta ma xtaħseb il-bibja u xtejt il-bibja, jien din iddeċidejt li ekku. Bħalma u mid-deċida mux hekk, jien iddeċidejt li hekk. It-tnejn qed nemmnu xi ħaġa. Ma jien nemmen li dan hekk. Mela jiena meta ma narax xi ħaġa li mhix hekk, sewwa niċċekkja l-amara. Għax l-anġli tiegħu jibatlek u jħarsuk fit-triqatek kollha. Fuq idejhom jerfawk li ma taħbaċ baċ iġebbla riġlejk. Fuq li l-jun u li fat inti timxi. Ferħ tal-jun u serb intirfess. Illum il-ġurnata li fat issibhom jikdbu fuq il-Facebook ħafna drabi. U taf kif timxi fuqhom billi tagħmilhom delete and block. I love those buttons. Imma pasta ma jridux jisimgħu, jekk iridu vera jisimgħu. Għandhom turrun fejn jisimgħu, jekk għabdu l-YouTube jistgħamlu full-time Bible school. Taħlix ħin ma' min irid jaħlilek ħinek. Min jaħlilek ħinek ma jirrispettakx lilek. U laqas jirrispetta li dak li ntaqdi. Amen? Fuq li l-jun u li fat inti timxi. Ferħ tal-jun u serb inti rfess. La tħabbeb miħaj jgħid il-mulej. Min għala di? Il-mulej jgħida da mux Gordon Ġomanxe. Ismawni. Għara ħafna minn nis Malta taf kif jgħaraw di. Għax jemmen fil-bambin. La qalbi tijaj. Mux għad jgħidek. La tħabbeb miħaj. Jem differenza bej temmen falla u titħabbeb ma' Alla. Hemm differenza da baħar jaqsam. Eżis Maltin u għawċin. Għal dawk ta' reda tajba u well-meaning ma forsi minn tomx informati. Hemm differenza da baħar jaqsam ta' bejtejtina nemmen falla u jina nħobb lill-Alla. Hemm differenza da baħar jaqsam. Mela dil-weda mhix għal min jemmen falla, għal min jitħabbeb malla. Jiġifieri, another word for it, in love with God. Loves God. Because he has loved me. Bl-English say it. Or because he has set his affection upon me. Amen. Jien jgħid il-mulej neħilsu. La għaraf ismi jien inħarsu. U jsejjaħli, Gordon jsejjaħli, u jien inwieġbu. Jgħid il-mulej, u kollu għed minnkom, ta' mux għalija bis. Mijaw inkun fid-dwejja tijaw. Neħilsu u nerfalu ġieħu li għatta gazzetti u ġurnalizmu tal-bigilla jipprovaw ħamġulek ġieħe.
jaħilsek u jarfawlek ġieħek, il-mulejja dan jagħmlu u bomor twil jimlik. U nurih is-salvazzjoni tiegħi. Issa, ma tridx xi turrun teoloġija biex tifhmu da. Believe it or not, teżi saħwa. Da s-salm mhux għall-Kristjani kollha. Inti jista' jkun salvat. ħatmur il-ġenna u għalla ħares mhux hekk. Imma qed nitkellem għall-Kristjani. Ma tistax tkun Kristjan minn tiżdejjer il-ġenna, x'inkellem inti Kristjan xejn. Sewwa, imma jiena ma inti Kristjan se il-ġenna. Pereżempju jiena naf wieħed li bħalissa naħseb li huwa Kristjan naħseb. Imma meta jasal il-ġenna naf li tgħix kemm ħaj l-ostra l-adba. Ħajjagħmilha tleq. Ftakar l-iskrittura u jalla tara dal-messaġġ. Fil-ktib tal-Lut kapitlu 10 tgħidlek vers 35 sa 39. Jekk inti tibża, jien ma nitaxxaqx fik jgħid il-mulej. Jekk hemm xi ħaġa li l-Alla tniktu, dardru u tqallaw hija meta Kristjan li suppostu ħaġa waħda malla jimxi fil-biża'. Toffendih il-biża' toffendih l-Alla. Ma mhux ħanitkellem fuq il-biża', just parentesi. Għalhekk il-mulej jitkellem li anka il-ġifa, dawk li huma cowards. Taf x'inhu ma semmu? Għadu attenti qalbi. Il-bniedem li jimxi bil-fidi mhuwiex coward, mhux ġifa. Il-bniedem li jimxi bil-fidi taf x'isser qabad il-kelma u qallu mulej ħanemnek. That's it. Dik tfisser. Il-bniedem li jimxi bil-biża' taf x'qal? Alla nemmen li dil-kelma tiegħek ma marx nemmenha. That's it. Abilitajt abilitajt nisalma jtuwan sabija leħina u taħan pata ma tara xammu rifjala mela virus. Il-virus mux COVID. Il-virus huwa li ħajtfak l-infern. Li timxi bil-bizza u ma minx kelma waħda mill-Alla qal. Kemm hawn nies bil-virus? ħa 365 darba fil-Bibja la tibżax, timxiex fil-biża, tibżax, toqgħodx tibża. Insomma. Anyway, mhux fuq hekk ħanitkellem, imma ħanitkellem fuq il-post is-sigriet. Isma'wa, bl-Ingliż tgħidlek, I dwell in the secret place of the Most High God. He who dwells in the secret place of the Most High God. Das salm mi għadu design huwa kollu salm wedit ta' protezzjoni. Imma mhux għal kull Kristjan. Imma l-Kristjan li jammar fil-preżenza tal-mulej. Mhux għal Kristjan li jmur il-Knisja ta' x'ħaditni l-mara biex naqilha ħalqa ġejt. Żgur li jgħidu ħafna. Mhux għal Kristjan li ġast jiġi l-fellowship jew għax ġabitu il-mami jew ġabitu it-sejja jew għax ġi għal-girlfriend. Setilu kien wieħed ġennen wara waħda. U kien ħajġennina vera. Tifhem? Tex kemm ħabni lili, sa kemm kienet qawwi. U tex kemm qal li ħobb il-mulej. Sa kemm qalt li mpassir da ħajġenninni da ġennen warajja. Għalfejn qed tiġi l-fellowship? Xi ħadd ġielek? Għalfejn taqra l-Bibja? Għalfejn tobdil il-Kristu? Għalfejn tobdil kelma? Ħanerġa' naqrawha. Int li tgħix
għal-ken tal-oli u li tammar għaddel ta' dak li jista' kollox. Issa din ix-xejn niftaħ naqafu għada. Mela Alla li huwa dawl għandu d-del. Fid-dawl kif hemm id-del? Ġieli ħsibtu għadi? Alla huwa dawl. Hemm id-del. Isma'. Bl-Ingliż toġobni iktar għax jgħidlek he who dwells in the secret place of the Most High God. He who abides in the shelter of the Almighty. Ħanilkom xini differenza. Għalina kollha di, inkluż ovvjament għalija. Li hemm Kristjani li huma li jgħixu bil-kemm just they're gonna make it, I think, into heaven. Però mbagħad hemm Kristjani li vera jagħmlu fil-preżenza talla, vera jixxenqu għal mulej, ħsibietom, kliemhom, il-viżjoni tagħhom, il-ħolma tagħhom, kull ma jmissu, kull ma jgħidu, Kristu huwa ċ-ċentru. Kollox. Meta aħna ngħidu nagħmlu ma jfissirx ġifieri għax jiena ma mmur xogħol ta' jew jiena għax ma nagħmel sports, jew għax jiena ma nagħmilx hobby, dak kollu tista' tagħmlu fih. Fi Kristu. Meta jiena kont nisfen, kont żeffin professjonista, kienu jgħidu li, ma tantx jgħidu li differenti bħalma tgħidu li llum, in brainwashed, ma kontx qed nifu gazzetti u nipredka, għalmenu fuq pulpti, kien brainwashed, u inti fis-sajt, u darba kien hemm tfajla ballerina. U kienet Kristjana di suppost. Ma mbagħad rad id-dawl. U għarkli, don't you think you're a bit too much? Illum il-ġurnata, I love it when they say that. Because if anybody says to you you're too much, that means he or she is not enough. Anyway, praise God. Imma dak kienar, imma di kombinazzjoni dil-Kristjana kienet miġnuna wara ġuvni. U aħna konna niġu l-bale, konna kizmin kon nisfen mal-kumpanija Milwaukee Ballet ġewwa Wisconsin. Kienet kumpanija sabiħ ħafna. Konna ħad pjaċir ħafna nisfen magħhom. U kien hemm xi Kristjani fil-kumpanija wkoll. Insomma, dik kienet waħda minnhom, kienet għadha ftit iżgħar minni, ma kienet tiġi l-kumpanija fl-istudju filgħodu u tkellimna fuq l-arus kuljum. Imnalla, kienu jaġbuni n-nisa, għax konni dila qabbadu li men, jħin kollu tkellem fuq. Men, dar raġel kemmu ħelu, u dar raġel kemmu ħobni, u dar raġel kemmu gussus, u dar raġel kemmu romantiku. Jħin kollu fuq il-boyfriend. Meta tkellimta fuq Ġesu jiena, għarkli don't you think you're a bit too much? Tella ħanejlek hija. Illek ħanifti, tella ħanejlek. Tella don't you think you're a bit too much about your boyfriend? Ħin kollu tkellimna fuq l-arus. Tlajna x'importani mill-arus tiegħek. Fis-sens, nifhem, jekk inti in love, it's nice. Ma inti m'intix tifhem that you're in love. Do you know I'm in love? Bħal ma inti tkellem fuq l-arus, jiena nitkellem fuq il-lover tiegħi. Fuq Ġesu Kristu. U mbagħad xelet il-bozza. Wow, għart li brother, għart li veru, għandek raġun. Aħwa, naħseb ħafna minnkom, il-bicċa kbira minnkom kontu in love xi darba. Taf li inti meta tkun in love, ma tiqafx taħseb fuq l-arusa. Ma tiqafx taħseb fuq l-arus. X'inhu jagħmel bħalissa? Min jaf x'qed jaħseb? Min jaf x'qed jiekol? Min jaf x'inhi tagħmel? Min jaf x'inhi tgħid? Min jaf x'qed taħseb fija? Ħannara, dawk li inta marajjes, are you going through this? So, Alleluja. So, allura meta inti tkun fi żmien ta' Rusija, aħna, il-Knisja bħal sada fi żmien ta' Rusija.
We are courting our Jesus. We're in courtship right now. Getting ready to be married. Għeddin nipreparaw ruħna biex jiġi miż-żewġa. Ftit ilu għadu kif żewġ Kurt u Shanice. Rridu jiżżewġu wara 6 xhur, qedtilhom le. Rridu jiżżewġu wara sena, qedtilhom le. Anzi, ma qatawx qalbhom. Sewwa, għaliex? Għax rrid jikollha minn fuq s'isfel. U nifmu. Amen. Allura jina, entu biex jigabbar iktar il-ġuħ. Ħalli ma jħalli la xej. Intom ġieli jekk ikolkom xi kejk, jew jinaf xi ħaġa hekk, taħraq u tgħid, għandi aptit tikkola kollha, u mbagħad il-mara tiġi lejlek u mbagħad tkula l-lejla. Il-lejla, jinissa rejda. U l-Kurt jinetlu isma' kulan iktar naħatart. U sa lejla inti għandek ġuħu u ħin kollu taħseb fuq dik il-pasta li ħadd mort ikol id-dar. Men dik il-pasta li mara biex ma nikolx issa. Il-pasta min jafek kux ħateq pemmek il-pasta jibħa jħalli li tgħid. Nispera ma jkolli li Ġożaja jew Mikajas. Sewa, tifmu intom? Allura, nej maħbubin li jinħabbu, dak li jinħab ma' Alla, jixxenna li kun kontinwament mija. U għad-dinja taf xtider int balalu u balala. Meta inti għandek nej maħbubin, lovers, those who are in love, għax inti, ovvjament il-maħabba timmatura, mux għax mandek xibqan love, ma mbagħad jiġu tfal. Mbagħad tibda tipprepara d-dar. Allura l-maħabba ma tibqax biss infatuation li hija maħabba passjonanti li hija short term, infatti tfisser infatuation. Ma bżonn minwi. Żgur għax imbagħad, anyway. L-ewwel you are blindly in love. You get married and all your eyes are open and by it's too late. Hallelujah. L-ewwel ma rajt xejn għax Alla mik. Għax inkella qatt ma tiżżewweġ. Alla għalhekk għamel iż-żwieġ da. Ara daħana mieħ, għax inkella qatt ma jiżżewweġ ħajqa jiġri minn wara l-oħra. Mela ħana mieħ. Ħobba ġenen waraha, u mbagħad kif tiżew mbagħad nori kollox. Imma Alla huwa perfett. U għalhekk iż-żwieġ. Pereżempju darba fuq il-programm ta' Xarabank saqsini, allura ma s-sess allura. Allura s-sess allura. Allura inti tiġi tgħidilhom il-dawn ma jistgħux jagħmlu sess. Tilhom number one, Alla ma ħalaqx is-sess. Alla ħalaq iż-żwieġ. Meta jgħidu tiġix tgħidli allura ma nistax immur ma' mara? Sa nafsi. Titmur ma' mara, titmur minn flok sa filgħaxija, breakfast, dinner, lunch and snacks in between. Imma żewweġ. Dak Alla ħalaq, mhux ħalaq is-sex, ħalaq marriage. Li tnejn tantu ma mġienen wara xulxin li jridu jsiru ħaġa waħda. U Alla dak li qed jagħmel fil-Knisja bħalissa qed li bil-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu x'qed jagħmel jipprepara lil arusa li tixxenna għal Kristu biex issir ħaġa waħda u qatt ma terġa' tinfired minnu iktar. Halleluja. Amen. Gloria l-mulej. Issa salmi wedu design li huwa kollu salmi wedit ta' protezzjoni u li tilkom li mhux għal kulħadd huwa għal Kristjani li jagħmru il-salmist David. Dil-ġimgħa kont naħseb għax ta' spiss toġobni ħafna l-istorja, ħafna minnkom l-istess bħali toġobkom l-istorja ta' David u Gulija. Sewwa
U toġobni ħafna, fija ħafna talim, fija ħafna revelazzjoni. Però illum il-ġimgħa l-mulej fakkarni f'ħaġa. David, he was a lover of God. David kien jitħabbeb malla. Mux just another Israelite, I'm a man of covenant and I keep the law. Le, qalbi. He was a lover. That's why, listen, if you meet a lover, no Goliath will stand in front of you. Hallelujah. A lover of God. Dak kien David. Jew tħabbeb ma' Kristu, miġnun wara Alla. Dak kien David. Dawk in-nies li ħajqaċtu l-irjus ta' Golija li jitħabbu malla, li jħobbu minn qalbhom il-Kristu Ġesu. Mhux għax nemmen fil-bambi. Kemm ħaddhom bennu. U dak li l-mulej tisejjaħ dan iż-żmien, nies li jitħabbu mal-mulej. Nies that they truly love him. Ħan iċ-challenge xi jaħwaw bimħabba. Listen, I don't come to church because I'm supposed to. I come to church because I love to. Ma niġiġi l-knisja, x-xirka, għax hekk suppost, għax is-sibtu l-erba' u l-ħadd. Le, jien nixxirek għax dik hija xi ħaġa li naf li Kristu jixtieqha. Allura nixtieq nagħmlu kuntent, il-mulej jrid intiq ix-xewqat ta' qalbu. I want to give him what he desires. Hallelujah. And whom you love is whom you want to please. Capish? Whom you love is whom you want to please. Lil min tħobb huwa lil min inti tixtieq toħġob. Tixtieq toħġbu lil mulej. Għalek ma naġbux ma jħobnix, użgur tiġa ħabbek, ma ta' kont laqdu tiegħu għadek għad tobżolu f'wiċċu u tgħidlu u minn kull xorta ħabbek. Imma int m'intix esperjenza li mħabba tiegħu billi ħabbeku. Tibda tesperjenza li mħabba tiegħu meta tiftaħ qalbek u tibda tħobbu int. Halleluja, għalhekk l-ewwel kmandament mhux jien Alla sidkom u intom u jien nħobbkom b'qalbi kollha. Le, jienu Alla ta'kom. U x'nixtieq minn għandek? Li tħobbni b'qalbek kollha, b'saħħtek kollha, b'ruħek kollha. L-ewwel kmandament, darba kellha ħabib tiegħi għalli isma' bro. Kien jismu Wesley ġewwa Houston. Kien bodybuilder, kien artist tal-welding, kien welder, professjonista, u kien uħobb n-nisa. U xaġa tajba, minn ċertu laqat, uħobb, oraj, tajja. Anka jien uħobbhom n-nisa. Anka l-irġiel, imma l-irġiel uħobbhom differenti minn uħobb n-nisa. U ovvjament, n-nisa li nħobb, ma nistax nħobbhom kien nixtieq għax suppost nħobb mara waħda biss kif nixtieq. Saqqu skoja, mela, l-mara tismani. Mhux ovvja. Halleluja. Tiġix tgħidli li ma tħoss l-istess ħaġa da? Imma ovvjament aħna nistalmu lej. Amen. Da bħal ma darba qal xi ħadd marfuq TD Jakes u l-mara ta' wieħed għajklu pastor, għajklu jiena lir-raġel tiegħi. Għajklu nipprova noġbu minn kollox, ħalli jara li biss. Alla kemm int ċuċ, ma qallax bil-Malti ovvjament, bil-Amerikan. Alla ma lax sabaħent l-oħrajn kollha saru koroħ. Kapiġa ħwa? Ġifieri, orrajt, tajjeb mara li tkun sabiħ għal żewġek. Tajjeb, anzi dak kmandament. That's a must, li tkun sabiħ għal żewġek. Tax iġi tgħid għax ir-raġel, għax da ħanżir, ta' sena ftit, ħanżir. Jekk hu ħanżir mela għand ħanżir għax iżewwiġ ta' flimkien. Sawa? Sena ftit. Skont Efesin kapitlu 5. Mara tittoġob iż-żewġek. Full stop. U ovvjament viċi versa. U raġel tittoġob il-martek. Mhux li tsija jew il-mami. Ħanibda nagħmel marriage counseling issa sma'. Sewwa? Tittoġob lil martek.
U mara inti toġob il-żewġek. Imma naqafi. Ovvja. U aħna l-istess bħala knisja, l-arusa, jien irid noġob il-Kristu. Bħala raġel, fil-naturala jena miż-żewġ, sak ma żewġ. U l-Bibja tgħidlek jekk ma żewġ, konnex biex noġob il-Alla. Imma l-Bibja tgħidlek la inti issa żewġ issa tittoġob ukoll il-martek. U inti mara la żewġni, inti tittoġob ukoll lili. Inti mara li żewġ il-żewġek. Issa toqgħodx gergillu, issa dak żewġek. Oġbu. That's your duty. And doing that is pleasing God. I'm making some women nervous right now. I will leave it for Judgment Day. Anyway, imma jina u inti l-istess bħalma intom li żewġtu ix-xennaqt biex tiżżewweġ iġġenninti wara dak ir-raġel wara dik il-mara, hekk aħna rridu nkunu nies li nfittxu l-preżenza tiegħu kontinwament li ma rridx nkun minuta sekonda, nof sekonda barra mill-preżenza tiegħu. U kull ma nagħmel huwa għalih u fih u bih. Bih. Amen. Tajjeb li nqatta' ħin u għandu jkun dak il-ħin intimu li tqatta' ħin intimu mal-mulej għandu jkun dak. Għandu jkun. Darba kelli ħabib tiegħi intom ta' fuq il-pastor Marty Blackwelder, tiftakruh il-Marty Blackwelder? Qatt ma ninsih għax meta ġik beda jitla li fuq is-sittijiet is-siġġijiet kollha bdejt infarvar ħajħammi ġomna, għarħilu jqgħod jaħsilhom marjom miżkin imma mżomma. Halleluja. Kien għawajl dak, tiftakru? Marty Welder. Imma darba qalli kelma taf li ċessani, men. Issa dak ir-raġel vera ta' intimità kbira mal-mulej. Infatti Marty Blackwelder u John D. Owens kienu ħafna alla kienu żomm fil-ħajja tiegħi biex jalmuni fuq l-intimità mal-mulej. Imma Marty l-istess kellu ħafna intimità mal-mulej. He was a worshipper. And a worshipper is a lover, by the way. A worshipper not just somebody who sings a slow song. Worshipper mhux ħadd li għavekanta diska slow ta. I worship you, Almighty God. Yeah, well, that's nice. That's a worship song, not a worshiper. Okay? Anyway, that can worshipper. He loved God. He was in love with Jesus. Ma darba tafx għalli, u ċassani. Għalli brother, għalli f'dan iż-żmien kont il-Bible College. Kien wieħed mill-pastors ta' Rejma dak iż-żmien. Għalli għatta kemm tista' ħin mal-mulej issa. Għalli prepara kemm tiflaħ issa. Għalli għax meta tiġi fil-pożizzjoni tiegħi, il-post intimu tiegħek ta' fejn ħajkun, jew fit-toilet, jew fil-karozza. Għax tant ikollok demand fuq ħajtek. Għalli ma jkollokx sigħat x'tagħmel just intu Ġesu. Għatelju, illum nifmu, jiena għadak il-ħin skandalizzani. Kif da pastor ta' 8,000 ruħ knisja u qed jgħidlu m'għandux ħin mal-mulej. Mhux m'għandux ħin mal-mulej, imma tant id-demand tikber li vera mbagħad għalhekk intom li intom tixtiequ timministraw tkunu ministri tal-Alla, mhux la tiġi fuq il-pulptu tibda tfittex wiċċ il-mulej ta' kif is-salva ibda tħol fil-kamra ta' ġewwa u qatta dak il-ħin intumu fil-post segret għax ġej żmien li tant ikun hawn xogħol ġo dal-pajjiż li jien m'iniex ħanagħmlu waħdi żgur. Tiġaw ħafna xogħol ta'? Tiġaw ħafna xogħol aqwa ta'? U ħafna drabi jiena xi kultant il-post intimu tiegħi ta' fejn jiena nsuq fil-karozza. Għalhekk jekk intom tarawni għaddej sparat, he said your pastor must be in the spirit right now. Anyway. Imma aħwa hija vera. Hija vera. Id-demand Ġesu qal ix-xogħol huwa tantu kbir u l-ħaddiema huma tantu maftit. Intom li intom ta' Kristu. Ovvjament kollha minnkom suppost ta' Kristu. Intom li tixtiequ taqdu lil mulej full time fil-ministeru. Ibda issa investi. Investi issa. Għax jiġi żmien li mhux ma tqatta xejn ta' ma' ħin mal-mulej, għax impossibbli ma tqatta xejn mal-mulej. Imma tant id-demand tikber. Brother Matthew, id-demand kibret fuq ħajdek.
Il-istess ħin li għandek il-lum, l-istess ħin li għallek dak żmien. Skolla, jina kont meta kont għadni single, kont għadni bajbi, kont nagħmel 4 sigħat, 5 sigħat, 7 sigħat, mal-mole waħdi hekk ta'. U nħares lejla l-oġ, il-lustrina kemm sar ħin. Il-lustrina dalam. L-lum naf ta' jillam da? Differenza? U xed jagħmel il-mulet jippreparak. Il-mulet jipprepara l-knisja tiegħu. Għatta ħin ma' Kristu. Għatta ħin fil-post intimu sigrit mal-mulej. Preparation time, it's never wasted time. Żmien ta' preparazzjoni mhuwiex żmien moħħli. Għal dawk li ġrew il-barra li minnaw bħal tiġiġa b'rashom maqtuwa, qed imur evangelizza, sejjer. U ħasbu li ħajrbħu d-dinja kollha għall-mulej, jalla praise God. Alleluja. Prepare. 30 sena prepara Ġesu għal-Ministeru ta' 3 snin. Prepare. U x'għamel f'dak il-ħin? Għattaħin mal-missier. Għattaħin mal-missier. Għattaħin mal-Ispiritu Santu. Għax ġej żmien li tant jibdew jiġru nies warajh li fin-naturali jaħilbuh. Ħadd pjaċir nara il-film żew li jagħmlu tal-The Chosen. Rajduh meta Ġesu beda jfejjaq in-nies. Il-lajn ta' nies li jkunu jfejqu. L-istampa tiġi iktar ċara f'moħħok. Kemm x'diment kellu Ġesu. Immaġnent. Aqbad pereżempju personaġġ ħanejt Billy Graham, ha. Li kieku intom kieku jiġi Billy Graham il-lejla. Nsallum qiegħed il-ġenna. Kemm għamikom tixtiequ jitolbu għalikom, jitlob għalikom. Kieku jiġi Billy Graham il-lejla, u intom, u da jagħmel altar call, kemm għam minnkom tixtiequ li jitlob għalikom. Mela jekk jitlob għal kull wieħed minnkom il-lejla u taħ il-buħ sa da filgħodu. Immaġina l-Ġesu kien jidħol fraħal, kulħadd jisma' bih u follow l-kbar isegwuh. U joqgħod jitlob waħda waħda. Kapix aħwa? Għad ngħidhom Billy Graham, semmi Benny Hinn, forsi hawn min ma jiffansax Benny Hinn. Inti tiżżawġux, halleluja, praise the Lord. Semmi naf Guillermo Maldonado, semmi u xaħat, nis li Alla jużom. Semmi l-Gordon Ġomanxie, amen. Amen. Anka, jekk intom kull lejla toħorġu lejla kollha biex nitlob għalikom, jien għandi għaw sal-5 ta' filgħodu. Xed tifhmuha. Allura il-bniedem tal-mulej irid ikollu żmien ta' preparazzjoni. Speċjalment jekk inti tħoss li inti msejjaħ għall-Ministeru tal-Evanġelu, issa number 1 kulħadd huwa msejjaħ, imma speċjalment ċertu ministeri. Imma dawk li intom qed tisimgħu dil-kelma llejla. Il-mulej isejħilkom għal din, ħa naqra skrittura oħra waħda biss. Morru fis-Salmi 25. Alla jrid nies li jagħmru. They dwell. Not just visit, dwell. Ismawni. Inti tixxenna għal-mulej kull-jum. Tixxenna għal-mulej kull-jum. Do you long for him? Għara ħantikom eżempju. Sawa, għawnek mawx tfal żaru. Muħna ċejta barra minna u ta' imma għal dawk li intom miż-żewġin u xi darba kellkom is-sess. Għamiltu sess. Il-ġendi kollok biex kollok saqsam. Jon kella simili, ġuħ, ikel. Illum għadna ġodju għal-bet kif, xismu dak, Kejn, la mux Kejn, Jacob u Hox Kejn. Isaw. Kif jizaw mar iċedi l-wirt jew għal-klasoppa, għal-soppa. Men xaddi l minn rasu biex iċedi wirt kbir tiegħu għal-naqra soppa. Illum il-mara għamlet li soppa tal-lentils. U t-tifel Mikas għalli, Daddy, that's exactly what Esau gave his inheritance for. And I said, I'm thinking, Lord Jesus, man. Lord, il-wirt kollu tijak. Eli, id-djar, mos, baqar, għal-soppa. Man, he must have been one hungry dude.
li nesa kollox u kull mara s-soppa. Simili meta tkun bil-ġuħa sess. Ma tara xejn. L-istess, ekk Alla jridek tkun għalih. Il-mara tiegħi tgħid li mara tiegħi psikologa. Tgħid li l-bniedem jekk ma jkollux l-Alla xejn differenti mill-annimal. Xejn. Jekk m'għandekx l-Alla xejn inti differenti mill-annimal. U jekk xi ħadd jiġi jgħidlek jiena ġej mix-xadin, jgħidlu inti forsi ġej mix-xadin ma ġej minn Alla. Sewa, darba kien hemm koppja pereżempju, u l-mami di ġiet tifla tagħha, tifla fuq il-mami, għadha mami, aħna minn fejn ġejjin u dik bdiet fema ħihom Alla krejak u krejaw nefa fik u għamlek fi xbija tiegħu. U din bat wara ftit marret fuq id-dadi, għaklu dadi, aħna minn fejn ġejjin. U dak qallu aħna ġejjin minn Ted Paul. U dat Ted Paul mbagħad sar żrinġ. Mbagħad iż-żrinġ qabeż fuq saret ħuta kbira u dik il-ħuta rabbit l-idej u qabżet fuq l-art u bang saret xadina aħna minn hemm ġejjin. U di miskin ħawdela l-pedamenti oħra. U din rġet marret fuq il-mammi, għartlu mammi. Għartla kif il-papa għalli aħna ġejjin biex xadini u għenda t-tejri aħna ġejjin minn Alla. Għadla l-mammi għadla ħija, inna ħatana aħna ġejjin minn Alla, missirek ġejjin minn ħata xadin. Anyway, praise Jesus. Il-mulet ifittex maħbubin. Ippermettu li ħanejd għad-gidba għaxfruli. ħammorru skrittura wara di. Ma jnaqrawa sal 25. 25, għattuħdu PG? Amen, praise the Lord. You want more, hallelujah. Emmer supermarket, jismu more. Isma, salmi 25. 25. Ħanamela bl-English, ta' 24. Mux għedin siba, imma msomma, li tejti għadi, is-sigriti tal-mulej, il-mulej għandu sigriti, u li jixtieq jaqsamhom ma dawk li huma intimi miegħu, u ma dawk li huma intimi lilhom jirrevela il-patt tiegħu, jew kella jirrevelalhom il-wedit. Sam wieħed disin huwa patt, huwa wedit. Imma jopera għal min huwa jammar fil-post sigriet, jitħabbeb ma' Kristu, jitħabbeb ma' l-mulej. Issa ħanilkom l-aħħar skrittura u nitolbu. It-tieni Timotju, kapitlu 3. Dan għandek tkun ta' vers wieħed, isimgħu għadi. Isimgħuha kemm hija it is said that is so true. Dan għandek tkun taf li fl-aħħar tad-dinja ikun żmien iebes. Il-bnedmin jingħataw għall-imħabba tagħhom infushom. Selfish. Illum fuq il-Facebook rux ta' nies bis-selfies. About self. Xejta dik ħdej l-offerta oħra aktar għar minn hekk. Mela daw huma mimlin bimħabba għal-jom infushom. Faħħarin, supervi, dajja, ma jisimgħux mill-ġenituri, bla gratitudni, bla tjieba, bla qalb, bla ħnina, la blaba, bla razan kifra, bla mħabba għat-tajjeb, tradituri, bla ħsieb, minn fuħħa bihom infushom iħobbu aktar il-pjaċir milli jħobbu lill-Alla. Dik hija s-sitwazzjoni ta' pajjiżna. Nies li m'għandhomx imħabba lejn Alla.
ma jħobbux l-Alla, jobgħodu lill-Alla. Xmu. U ħafna Kristjani, jew hekk imsejħa Kristjani jew insara, għadhom ma skoprux jitfisser li tħobb lill-Alla. Eżiż aħwa, hija mhux l-imħabba għalik tal-Alla għalik li twaqfek mid-dnub, hija l-imħabba tiegħek għall-Alla li twaqfek mid-dnub. Li kieku l-imħabba ta' Alla twaqqafna mid-dnub, kieku ħadd ma jindek. Imma meta inti tħobb lil mulej titħabbeb miegħu, xejn Ġesu, Ġwanni 14. Jekk tħobbni, iżżomm il-kelma tiegħi. Jekk tħobbni, inti żomm il-kmandamenti tiegħi. Jekk tħobbuni, tobdini. Għalhekk meta darba fuq xarba li provaw jittestjawni u jpoġġuni frokna u ma rnexxilhomx. Provaw bdew jagħmlu xi ċuċċata bħalma kienu jħobbu jagħmlu. U għalin ukoll nemmen fallet min titħobbu l-Kristu. Għaliex aħwa. U ovvjament tafu għal-istorja. Il-bniedem li jħobb l-Alla ma jagħmilx dak li Alla jobgħod. As simple as that. Jiena u inti bħalma inti tipprova toġob lil min tħobb, mara, raġel, ħabib, xi ħadd tal-qalb. Lil mulej ma nidinilx nidneb jien, mhux għax ma jaħfilix, anzi ħafna bid-drabi ġieli nitnikket meta nidneb mhux għax ma jaħfilix, għax diġà ħafilli bil-kredit. Għax qed inweġġa' lil dak li ħabbni. Qed innikket lil dak li ħabbni. Qed inweġġa' l-qalb lil dak li ħabbni. Naf li jaħfilli, imma ma jisħoqlokx mulej. Ma jisħoqlokx. U dak li aħna nagħmlu aħwa. U l-mulej tisejħinna biex aħna nkunu dak il-poplu li nitħabbu miegħu. Praise and worship team, please. Illejla ħankompli nitkellem fuq dawn l-affarijiet, okay? Imma nħeġġiġkom aħwa. Number one, min jista' jiġi fil-għoddu tista' tiġi welcome, il-messaġġ dejjem ikun differenti anyway. Imma llejla ħanamilkom stedina. Saqsi li jekk innifsek, kull għaddi baxxi rasu. Ejja baxxi rasna. Saqsi li jekk innifsek il-mistoqsija. Do you love God? Jien inħobbu lil-mulej. L-lum waħda mill-affarijiet lil-mulej poġġi li f'qalbi ma kienx ħaġa ġdida ta' ma fakkarili. L-imħabba hija sagrifiċċju. L-ikbar imħabba li deret fid-dinja għamlet l-akbar sagrifiċċju. Xi kultant il-mulej jirrikjedi mħabba minnek ta' sagrifiċċju. Ħadd ma jħossu ħażin dak li ħanejt issa mhux biex nikkondanna lil ħadd. Imma 21 ġurnata mingħajr ma titlef waħda tiġi hawnhekk għat-talb. Dak huwa sagrifiċċju da. Li inti tagħmel commitment li taf li inti ħadiġi tfaħħar lill-Alla, tagħtih qima, tadurah, anke meta ma jkollokx aptit, jew il-kes ħalba llejla, jew ix-xita, jew ir-rat. Tgħid mulej jiena ħdej sagrifiċċju li għamilt inti nagħmel xejn, ċoċċata. Kif ħanurik li jiena nħobbok meta l-affarijiet ikunu kollha sejrin tajjeb? Kif ħanimxi miegħek meta l-affarijiet ma jkunux daqshekk favorevoli? Billi nagħmel sagrifiċċju, daw affarijiet żgħar, daw sagrifiċċji żgħar. Meta nżomm commitment ħafna mill-Kristjani nixtieq nagħmel messaġġ da, imma sort this out in your heart. Sort it out in your heart. And you will find out. It will solve everything. Solve it in your heart. And it will solve the issue of tithes and offerings, talb, attendenza, commitment fis-servizz tiegħek fil-ministeru. Hemmhekk imbagħad ħaturi mulej dan qed nagħmlu
M'għandix aptit mulej, tamma għalik ħanamlu. Għax bekk qed nurik li jiena nħobbok. Kulħadd jgħid I love you Jesus, kapaċi jgħidha di. Ma mbagħad meta tagħmel sagrifiċċju, mbagħad qed turi mulej jiena vera nħobbok. Meta tagħmel xi ħaġa li ma tixtieqx tagħmilha. Mur birek il-min weġġek. Aħfer lil min offendik. Mulej. ħanamilha. Anke jekk ma tħossix, għamilha. Għax jiena u inti maħniex imsejħin biex nimxu bil-ħass. Aħna nimxu b'obbedjenza. Jiena Alla għala, jien nemmina u naġixxi fuqha il-fidi. U hekk jiena l-mulej qed nurih inħobbok mulej. Bekk qed nurih inħobbok. U jiena nemmen li kull ma nagħmlu għal Alla, Alla ma jibbenefika xejn minnu, imma jiena nibbenefika kollox. L-Alla ma ħanbiddillu xejn, imma fija jinbidel kollox. U jiena tinkun qed nuri li l-nifsi, qed nuri qudiem il-mulej, qudiem l-anġli, qudiem ix-xjaten, għax ikun hawn xjaten qed iħarsu lejk. Ħa nara x'ħajjagħmel f'din id-deċiżjoni. Ħa nara kif ħajaġixxi hawnhekk. Ħa naraw x'ħatejt hawnhekk di. Li tgħid li tħobb il-mulej, ħa naraw kif ħadaġixxi issa. Ix-xjaten. Il-Bibja tgħidlek id-demonju les biex jakkużak qudiem il-mulej. Mulej, m'għandix aptit. Imma għax inħobbok. Ħanamilha. Mulej ma ħaqqiex. Imma għax inħobbok ħanamilha. Mulej, please, terġa' tgħid li nagħmilha. Imma all right, għalik mulej ħanamilha. Everything we do is an expression of our love for Him. Kull ma nagħmlu hija espressjoni tal-imħabba tagħna vera lejh. That's it. Il-mulej, il-Petru qallu, Petru, inti tħobbni. Ma qallux, Petru, inti taf kemm inħobbok jien. Le. Qallu, Petru, inti tħobbni. Wow. Il-kreatur tal-univers jiġi jistaqsik dik il-mistoqsija. Jesus. Kemm il-darba saqsejtilu l-mulej, l-mulej, ma jina nħobbok. Ngħid li nħobbok ma nħobbok vera. Do I love you, Lord? Il-ħajja tiegħi tirrifletti li nħobbok. All Christians are loved by God, but not all Christians love God. Illum inti tħobbu l-mulej. Lest li timxi miegħu. Lest li tobdih. Lest li tpoġġih fuq kulħadd, fuq kollox, qabel kollox. Tiġa ħabbek, tiġa ġennen għalik, għax trid tkun miġnun biex tmut għall-edewwa tiegħek. Darba l-mulej għalli li fl-ispirtu tiegħi ċara. Lord, you are crazy. Instantly, I heard the Lord say, I'm crazy for you, son. Am I crazy for him? If they think that I'm crazy, I hope they're right. Jekk jaħsbu li jien miġnun għal-mulej u jien imtek tuħbat rasi ħabba fik Ġesu, nispera li għandhom raġun. Mhux biex xi ħaġa ta' faċċata. Jalla għandhom raġun. Ma nuħux għalija ta' ma tgħidu l-imtek għal Kristu u miġnun u brainwash, għal xejn ma nuħu għalija xejn għas nitfa'. Għas nitfa'. Illum nikkonsla meta jgħidu li jiena brainwashed, considering that they're brain dead.
nikkonsla. Imma it's a pity. Imma l-istedina hija għal kulħadd. X'ħat tagħmel int? Il-lejla mhux ħanejlek inti tgħid salva. U żgur mela, u jekk m'inti salvat salva ta' please. Jekk għadek ma tgħidx ħajdek il-Kristu please għatijielu llum. Imma naħseb kollha minnkom temnu f'Ġesu, naħseb ħadd minnkom tħobbni u kemm tiffansjani u kemm tħobbni u tħoffansjani. Naħseb ħadd minnkom ma ġiew għalija. Naħseb hopefully x'imkien f'qalbek inti ġenwinament hawn ġej tal-mulej. Ma tħobbux, lest? Jekk tħobbni, ejja warajja. Ejja warajja jgħid il-mulej. Tħobbni vera inti? U ħaj jittestjajilek l-imħabba da? L-imħabba dija għad iġi testjada da? Ejja mbaxxu rasna. Tkellem għal mulej issa stess, fejn inti? Tkellem għal Ġesu. Ġesu, grazzi tal-li ħabbejtna mulej. L-imħabba tijak dan il-moħ ma jistax jifmu. Mulej għadis għalli bda nħobbuk mulej. Ibda bija għallimni nħobbok. Ma nafx nħobbok bizzejiet mulej, ma nafx. Għallem il-dal-poplu River of Love. Għallem il-poplu tija kollu f'Malta għawda xli sejjaħ ismek. Fiħdan il-kattoliċizmu, knejjes evangeliċi, karizmatiċi, pentekostali, battisti, protestanti, ortodossi, huma minnim dawk li emnu fik. Għallem il-poplu tijak Spiritu Santu kif inħobbu lill-arus Ġesu. Inti l-arus Ġesu li inti bl-Spiritu Santu tiegħek qed tipprepara l-arusa għal dak il-jum li aħna u inti mulej xi darba mhux ħaninfirdu qatt iktar. Permezz għad-dem qaddix tiegħek inti għamiltna d-denji mulej. Stajna konna parti b'dak il-poplu li jom mitluf u bqajna mitlufa. Ma fil-grazzja tijak ftaħtilna jnejna mulej. Għatina qalb għalik Ġesu. Emmanuel. Jekk inti lejla tixtieq tagħti ħajtek lil Ġesu. Verament imma. Le mhux biex issalva biss. Ma biex timxi warah. Biex terfa' salibek. Tiġħad lilek innifsek. U tagħmel li jrid hu. Emmanuel, Emmanuel, your name is called Emmanuel, God with us, revealing us
Your name is called Emmanuel. Jekk inti lejla lesti tagħmel din il-ġeżjoni, ħanajdilkom xi ħaġa, jekk inti vera lest li tħobb il-Kristu biħsiebek, b'emilek, ħanajdlek di. Jekk lesti tagħmel din deċiżjoni vera minn qalbek. Bil-wifqa ħdej is-siġġu ħdej tiegħek. Fejn inti? Ħdej is-siġġu tiegħek. Dawk kollha li intom lesti vera li timxu wara Kristu u tħobbu b'qalbek kollha. Ħdej is-siġġu issa stess. Ma fimtu biex naħseb? Jekk ħatamel dan il-pass, għamlu vera minn qalbek. Oli dejk li il-mulej. ħadd ma jħares lej ħadd. Imma l-mulej qed jara kollox, qed jarak Ġesu. Minn qalbek ħejdi t-talba warajja. Mulej Ġesu. Għallimni nħobbok. Għandi bżonnok mulej. Salvani, aħsilni bid-dem qaddis tijak. Jien dnibt kontra tijak malaj. Inti xaqlek l-aħjar. Inti tajtni l-aħjar malaj. Irrid insir nafek aktar. Mhux biss nemmen bik. Mhux biss nemmen fik. Imma nimxi warajk. Għax inħobbok. Għax ħabbejtni jint l-ewwel. Natik ħajti Ġesu. Natik ruħi. Natik qalbi. Mulej inti taf id-djufijiet kollha tiegħi. U mingħajrek ma jien xejn. Imma nerħi ruħi fidejk. Biex issalvani teħlisni minn dak kollu li jfixkilni u bil-qawwa tal-maħabba tiegħek fija millum il-qudiem irid ngħix għalik u nħobbok b'qalbi kollha. Millum il-qudiem irid inkun il-maħbub ta' Ġesu. Spiritu Santo, għamel minni maħbub ta' Ġesu. A lover of Jesus Christ. Għacċat il-ktajjen kollha malej minn fuq ħajti li jfixkluni, li jżommuni l-bot minnek. Ejni ħalli nagħmel l-adjustments fil-ħajja tiegħi li għandi bżonn nagħmel. Ġesu, grazzi li sejjaħtli li tolbok la tħallini qatt nidbiet minnej. Illum jina tijak malej. Qalbi kolla, ġismi kollu, ruħi kolla, jien tijak Ġesu. Nati glorja missir fisem ibnek Ġesu u bil-qawwa ta' Spiritu Santu. Jien maħbub ta' Ġesu. Halleluja. Ringrazzjaw il-mulej għawa. Let's sing it. Emmanuel. God bless you YouTube. Narawkom il-messaġġ li miss. God bless you YouTube. Ciao, ciao. Let's continue to worship God.